Fi żuri id-dar li fija kien joqgħod Mattija Preti infetħet bħala ċentru tar-riżorsi għall-familja. Ċentru fil-komunità bilan li jipprovdi servizz holistiku, kif spjegatilna l-Aġent Reġjonali tal-Proġett LIP Denise Farrugia. Aktar minn li ħanoffru servizzi li naħsbu aħna tajbin għall-komunità, ħammurru fil-komunità naraw il-bżonnijiet tal-komunità ġa bdejna nagħmlu dan ix-xogħol, nagħmlu community walks biex naraw x'hemm bżonn isir x'għandhom bżonn nista' din il-lokalità, il-komunità, u hemmhekk noffru servizzi li huma għandhom bżonn. F'dan il-proġett hemm imsieħba numru ta' kunsilli lokali, membri tal-Knisja, aqdiet mhux governattivi, kif ukoll entitajiet tas-saħħa, tal-edukazzjoni, tal-finanzi, li tisi, tal-housing, il-fondazzjoni għas-servizzi tal-ħarsin soċjali u oħrajn. U qed isir ukoll bil-ħidma u d-disponibilità tal-Kunsill Lokali taż-Żurrieq li joffra l-użu tal-binja. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia sostna li dan huwa jum importanti għall-Ministeru, hekk kif u jemmen li s-servizzi fil-komunità huma importanti biex issir enfasi fuq il-persuna biex persuni l-iktar dawk vulnerabbli jingħataw għajnuna personalizzata skont il-bżonnijiet tagħhom. Tenna li l-pjan huwa li jinfetħu siċ-ċentri, għalkemm it-tama hi li dawn jitilgħu għal tnax, biex l-għajnuna tasal għandi ċittadini sabiex dawn isibu l-għajnuna fil-lokalità stess. Minnaħa tiegħu is-sindku taż-Żurrieq Ignatius Farrugia qal li din hija ħolma li saret realtà biex tkompli tingħata d-dinjità lill-persuni li jeħtieġu l-għajnuna kemm fiż-Żurrieq kif ukoll fir-reġjun.